Wara li ż-żona Farlapsi spiċċat kisret kważi kompletament, issa jidher li x-xogħol ta' twissija waqa' lura, tant li l-aċċess inżammalu. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi fl-aħħar ġimgħat talab għal aġġornament min-naħa tal-Public Works biex tingħata informazzjoni fiex waslet il-ħidma. Madankollu ilhom minn wara l-elezzjoni bla risposta. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi talab ukoll laqgħa mal-Ministru tal-Gvern Lokali Alison Zerafa Cifelli. Iżda anke f'dan il-każ baqa' ma rċieva l-ebda risposta. Barra minn hekk jidher ukoll li hemm nuqqas ta' infurzar għaliex xorta hemm min qed jaqbes il-gates li tpoġġew bħala mezz ta' sigurtà u n-nies qed jinżlu Farlapsi sal-baħar. Fis-stqarrija maħruġa fl-aħħar jiem, il-Ministru Zerafa Cifelli qalet li x-xogħlijiet huma mfassla sabiex Farlapsi jerġa' jingħata lill-pubbliku bħala destinazzjoni aċċessibbli, sigura u sostenibbli. Madankollu ma tantx data meta se jkun qed jinfetaħ l-aċċess. Il-Perit Mario Allun spjega li x-xogħlijiet huma mqasma fi 3 żoni ewlenin: l-iskall, ir-rampa li twassal għal Arlapsi u l-konsolidament tal-blat fil-bajja ta' Arlapsi. Din iż-żona kollha kienet kisret kważi kompletament f'Jannar li għadda wara ċ-ċiklun Harry. Dan hekk kif ir-riħ qawwi u l-mewġoli kienu kaxkru dak kollu li sabu qudiemhom u l-blat li kien hemm fuq ix-xelluk tal-bajja spiċċat kaxkar bis-saħħa tal-baħar qawwi.